Mura li bosta entitajiet attivisti għawċin kifu kol il partit nazjonalista kundannaw il-bini ta' blokka appartamenti bis sujt il-tempi ta' ġgantija jider li dan il-kas u għaltru malu. It-nejn fil-ħodu net-news saqsa il ministru Owen Bonnici fejn wasled din il-kwistjoni tal-blokka appartamenti ta Permezz li bosta t-deskrivewx teddida fuq il wirdini il-Libija u għamoni pajizna. Iz l Ministru Owen Bonnici li ju responsabli mill wirt Nazzjonali farfar kollox fuq l f -sir il Fil-moment li jisir dan il-rapport, u għet ikun jista jihu deċizjoni, mux aħna naturalment ma il-Planning Authority, bil-rapport e, u d-dim u d-fideja u għallura bekk u għet ikun jista jara aħjar ah e, l-affarijiet. F-Novembru li għadda sovridendenza tal-patrimonju kulturali għamlet talba li l, -l tal -l -l sab tal sabiex jiġi frizzat il-permess għal-bini tal blokka appartamenti bis swiet il-ġgantija. Permess li kien diġa approvat, din it-talba sa'ret sabiex is soffre tagħmel Heritage Impact Assessment, appell li kien sar minn diversi għadiet, u sa' jissa, għaduħat ma' għaliex dan l-assessment basarx qabel. Jider li s d ta' til-barka ta' xa il-masar assessjar, bil-konsegwenza li mhux bist edet -ed fperiklu sit megalitiku iżda l-istitus ta' dawni t-tempi storici. Fil-bidu ta' din is-sena l-Kunsilli Lokali Gawxin appellaw l awtorità tal-ippjanar sabiex ma jitlaġ dan il-bini fix-xara fil-waqt li qalu l-awtoritajiet injoraw għal kollox l-appelli tal-UNESCO. Fl-aħħar il-Partit Nazzjonalista sostna li għandna nieħdu il-wirt dinji li għandna f'pajjiżna u għalhekk irridu naraw li dawn is-siti ma jintilfux minħabba nuqqas ta' azzjoni minn min huwa min obbligat li -hariso.